Kif se nkun naf li workout għamiltu tajjeb b'tali mod li ħajjejni biex nersa naqri iktar lejn il-goals tiegħi. Naturalment, mhux kull workout intom ħadkossukom warajh jew waqtu l-istess, ġifieri. Anka jekk tkunu pereżempju qed tużaw partijiet minn ġisimkom differenti waqt dak il-workout, forsi kemm tieħdu pjaċir jew li ħajvarja skont intom x'inhu gost l-iktar tagħmlu. Però minn skala ta' 1 sa 10, nixtieqkom illi kemm jista' jkun timmiraw illi meta tagħmlu workout, intom tħossukom illi tajtu is-7 jew 8 out of 10 minn tagħkom. Tajjeb, għax hekk aħna nkunu kif qed ngħidu għamilna xejn ta' progress. Imqara għal dakinhar, allura aħna responsabbli naraw ġurnata b'ġurnata. Issa, tajdu li dejjem jien nista' nkun 7-8 9 pereżempju, le, mhux il-każ. Imma jekk intom speċjalment anke qabel ma tmorru għat training, tħossukom illi intom qegħdin illum bej 1 u 4, ġifieri normalment tkunu ma tifilħux, billi tmorru għat training m'intomx ħatamlu ġejta. Anzi jista' jkun illi dik il-marda li forsi għandkom iġibuha naqra għar. Ġifieri jekk pereżempju kolkom influenza, hemm ċans li l-għada tqumu iktar makkusin. Allura jekk tkunu batuti ħafna minn 1 sa 4, kemm jista' jkun nibqgħu id-dar. Jekk tkunu pereżempju 5-6 u tajdu isma' ma niflaħx training naqra challenging illum, imma niflaħ immur mixja, hemmhekk ngħidilkom iwa ta' morru mixja għax il-mixi jgħin illi ħafna kundizzjonijiet ċertu sintomi ħajġibhom aħjar, jiġifieri inti ħadħossok aħjar anke wara dik il-mixja. 7+ kif qed ngħidu mur għamel dik il-workout u wara li qed tagħti kemm jista' jkun tagħha. Dik number 1. Number 2. Tara li inti workout huwa suċċess jekk tagħmel dawk l-affarijiet illi tħobb. Tgħid li dejjem ħansib exercise li joġobni liha. Imma naturalment prova inti tħallat ma' nies illi huma bħalek, mela pereżempju jekk inti mara, jekk għandek ċertu età, jekk għandek pereżempju it-tfal llum il-ġurnata mfarfrin, prova sib nies illi huma tat-tip tiegħek. Forsi inti ma tantx għandek esperjenza fl-exercise, mela mhux titħallat ma' nies illi forsi huma esperti u ilhom jitrenjaw ammont ta' żmien twil, għax inti ħadd tħossok ħuta barra mill-ilma u ċans huwa li ma tantx tkun komda. Jistgħu ta' madwarek jgħinuk ta' biex forsi anka tintegra, imma daqsxejn iktar diffiċli. Jien nirrakkomanda li ssib nies illi jkunu tat-tip tiegħek. Naturalment sib ukoll nies li għandhom l-istess ambizzjonijiet tiegħek mela jekk inti xi titlef ix-xaħam u tittonja, tmux tfittex nies illi forsi jagħmlu ħafna maratoni, għax naturalment it-tip ta' training tagħhom u l-ambizzjonijiet tagħhom ma differenti minn tiegħek. Importanti ħafna wkoll li tkun taħt il-gwida ta' coach professjonali. Jiġifieri illum il-ġurnata u ħafna għajnuna wkoll. Ejjew infittxu dik l-għajnuna. Meta jiena pereżempju jkolli bżonn parir legali, mhux semmurant skarpan, imma ħammurant avukat. Mela, fejn jidħol dawn l-affarijiet ukoll araw illi min qed jgħinkom, il-coach li qed jgħinkom huwa kwalifikat, jaf x'inhu jagħmel u għandu wkoll anke ċertu riżultati illi huma ta' prova ta' x'kien kapaċi jagħmel lil nies illi huma bħalek naturalment. L-aħħar mhux tinqas ħudu pjaċir, dejjem araw illi dak li ħad tagħmlu huwa xi ħaġa illi qed tagħtikom sodisfazzjon, għax mingħajr dak is-sodisfazzjon intom ħatifqu tagħmlu li qed tagħmlu. Jiġifieri jekk inti llum qed tagħmel xi ħaġa kontra qalbek, tista' tkun xi pjanta ikel illi qed iġilek tossok ħajjiena batuta bih. Jista' jkun xi tip ta' training illi tista' tissija l-mument meta tkun qed tagħmlu, għajt ismaħi, wasal iż-żmien li nsib xi ħaġa li gost nagħmel, għax l-importanti mhux li nipprova nkun perfetta llum, imma li nkun imperfetta, jiġifieri li ma nkunx perfetta, però għat-tul ta' żmien. Għax dak in-naqra ta' kuljum ħajjejnek ħafna iktar mill-perfezzjoni illi inti tajt isma' jiena bil-fors irid nagħmel kollox. Bleżati u skont kif rajt fuq l-internet. Le, sib x'inti komda inti u għamilha kemm jista' jkun ta' spiss għax hekk li ħanaraw imbagħad ir-riżultati. Niltaqgħu.